ħajikbar mis-soċjetà ma ħadd ma jitkellem fuqha. Mhux ħailmuk fuq l-imħabba ħafna qas jafu jfissruha. Saqsi minnu żilġa x'qed iħollhom mal-lejl. Tapplika l-kull persuna, tafhom jew taf il-maskla, jew qatt ma ħsibt fuqha. Dik x'tiġi ignoranza, jew ta' nżviluppajna li qasadna nagħtu kasna, jew qasħaqt il-prova ħjar timxi mal-kurrent. Kulħadd jibża maħniex Disney mhux ħajspiċċa kuntent. Għal min għadu żgħir mhux jar l-istampa kollha tieħdux droga morru skola ibnu storja kritikaw bidla speċjalment fej taqblu magħha u xi kultant il-verità ma tistax tirrim magħha. Għax jibbatuk l-iskola biex issib xogħol gerger tikber tara kif il-paga kollox tonfoqx fuq li m'għandekx bżonn flus u ħin jista' żommhom imberkin imma ftakar ħadd mu qiegħed sew jew jafa la ħajjin u dik xi ħaġa li tallimt kemm li ħajjin. Issa kull darba li naqa' naħseb nipprova l-aħjar ma toċċ għalija. Minni dolizza għalli ma naqtax qalbi nsib li donu taġġa fija. Issa naqa' minn taħt biex nara l-ħadd ieħor jitbissem dak ir-raġel fija. U ġieli tgħaddi mewġa kera ma fiha xejn ħażin billi tibkija għad tikber u tinsija. Kelli nieqaf inħares fil-mera biex insib li l-nifsi pożizzjoni stramba. Tħobbni għax onest imma nżomm lura kliemi bħala oppożizzjoni meta jarawni ma' sħabi. Nis li provaw jerquni nsertaw xej aktar minn ksibijiet ġo moħħi ankrati ma' siqi. Namel x'namel ma nistax inneħħi l-fatt li moħħli minn fuqi. L-isfel mhux l-aħjar imma direzzjoni u meta niżel biss tista' tara l-Atlantis fuck it. Meta tereq kull ma tafu tidra l-biża u dlam xifdal. Lajt let darbit qabel interview, darba qabel test tal-karozza. Issa naqla xi rimi diskustanti, riduni insomma skema ma niġela bibsobbi. Bżaqt fuq nies li jħobbuni, ġejt wara nies li warbuni. Kull ma nista' nagħmel nammetti, kellimt tfajliet li rid naħxi, kellimt ftit fetħu li għajni. Dak kif jitfa' qalbu f'kull rima joħorġu minn fuq l-insim bħal l-ostja jew LSD. Skont kif tħossa, skont kif tgħixha, skont fiex temmen. 99 il-problemi kollha nuqqas ta' twemmin fija nifsi. Imma rrid il-ħadd ieħor ifaħħarni għajat li xinġi noqtol l-anġli. Bla direzzjoni ma moħmoħxi għandha twassal għal ħajja interessanti. U l-firma fuq iż-żejża ma ħarġitx bil-qalb daqs il-firma biex nirriżenja. Fatta. Meta ngħid li naħseb jgħiduli kemm jinliba, m'hemmx tajjeb jew ħażin kull marid inkun persuna li tħares f'għajnejh u taraf li m'hemmx maskla. Hekk offendejtek hemm inta, hekk faħħartek hemm inta, hekk bżaqta laqtek dejqitni tlaqta. L-unika ħaġa li jdur mal-lewża il-sina. Zobbi it-triq u hekk tarawni ma' waħda taf li qed nipprova nitfaħħa fuq it-triq it-tajba. Biss il-fazi fejn waġġa li l-nifsi indi terġa' ġiba lura. Għadt il-verità m'hemmx iżwaħ minn erwina mbagħad lumt fuqha. Qalt li ignorant kelli ngħaddi minnha biex nifhem sew kliema. Hekk hemm direzzjoni li qabel li nieħu għandha tkun lejn imħabba. Imma ċert li anki hemm insiba diffiċli nimmanuvra bla direzzjoni. Isellmuli meta jarawni barra. Zomna div dak il-bużu. Trap, rapper, boom, bap, rapper, backpack, rapper, komedjant, kull tip ta' rapper da neqleb ismi stretch and seal il-rapper. Ma jgħidux jien l-aħjar rapper, isom qed jgħidu jien la' rapper. Stel, min is-sopperit ikun rapper. Meta tista' tkun artist, meta jiġu fuqek nies li missu l-ieħu jgħidulek ix-xogħol tal-bliħ. Ek zobbi mux foxxa nispera min jobonni qed jifga fih. Kondom rapper. X'inhu ġenju mingħajr arroganza. Titisservi re qabel ma tieħu l-glorja. Rridu nibqgħu waħedna ma rridu xi ħadd magħna. L-ikbar problema tal-ġenerazzjoni tagħna. Sfidani fuqha.